L-istudenti tal-ħames sena fl-iskola primarja ta' Birkirkara rebħu l-premju tal-aqwa proġett fil-komunità tal-Kunsil Malti għall-Arti. Dan il-proġett, blisem ta' Nimxu Mixja, inkluda fih mixi madwar din il-lokalità fejn l-istudenti kellhom ċans isiru jafu aktar dwar l-affarijiet li hemm u kien hemm ġewwa Birkirkara. L-assistent kap ta' din l-iskola Mariella Zigic qalet li biex kisbu dan il-premju ħadmu ħafna. U naħseb jiena dan il-proġett kien opportunità kbira li ta' leħen l-tfal iżda anki ġabar il-komunità ta' Birkirkara. L-istudenti ma għadux lura juru soddisfazzjon tagħhom dwar dak li talmu. Bih sejna nafuk tal il-Birkirkara u madwar it-toroq tagħha. U ħadd pjaċir nitgħallem dan kollu. Għax qatt ma kont naf, ħafna minnu ma kontx naf x'kien. U ħadd pjaċir li nitgħallem affarijiet ġodda. Żew studenti oħra qalulna kemm dan il-proġett għel l-ambjent. Ifisser ħafna lija għax jien li nimxi apparti li huwa eżerċizzju nħobb nimxi ħafna għax anke nara t-toroq bajnija u narhom iktar aħjar milli meta nkun ġo karozza. Ifisser ħafna lija għax jiena iktar nħobb nimxi milli noqgħod fil-karozza u għax nkun nista' nosserva aktar affarijiet.